Tiftakruh lil dan Pawlu l-Qarnita li qatta diversi lobiet matul it-Tazza d-Dinja ta' 8 snin ilu. Kull edizzjoni riċenti tat-Tazza d-Dinja saret marbuta ma' xi annimal li skont uħud ikollu l-kapaċità li jbassar minn se jerbeħ l-lob milaw fil-ground. Achilles, attus strux fir-Russja, ġie ppreżentat bħalli kieku l-annimal uffiċjali din is-sena se jkun qed jipprova jaqta' l-lob. Dan il-qattus residenti ġo mużew f'San Pietruburgu qed jiġi mħarreġ biex ibassar il-lob billi jażel l-ikel fuq żewġ plattini differenti. U rnexxielu jbassar b'mod tajjeb l-ewwel logħba meta l-kemm xam ftit l-ikel provdut fuq il-plattina bbinat mal-bandiera Arabja Sawdija, dlonk mar iduq l-ikel fuq in-naħa tal-bandiera Russa. Insomma, meta tqis li l-ebda pajjiż ospitanti qatt ma tilef l-ewwel logħba tat-Tazza d-Dinja, dan l-imbirek qattus m'għamilx xi bravura kbira. Irridu nistennew u naraw se jagħmel dan il-qattus meta niġu għall-lob ferm is-sielet. Two colors.